L-2013 kienet sena rekord għat-turiżmu f'Għawdex, kemm fir-rigward tat-turiст barrani u kif ukoll f'dak domestiku. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo qal li grazzi għall-inizjattivi tal-Gvern aktar minn 3 miljun euro kienu njettati fl-ekonomija Għawdxija. Fejn aħna rridu li Għawdex ikun gżira ekoloġika, fejn aħna rridu li naraw li nkunu kreattivi, fis-sens li naraw x'inhuma dawk in-niċeċ li huma speċjali għall gżira Għawdxija. Matul l-aħħar sena, il-GoZo Channel rat it-telf tagħha jitnaqqas b'aktar minn €9 miljun. Fl-istess waqt bdiet ukoll il-ħidma fil-bini tal-yacht marinas u tal-cruise liner terminal f'Għawdex. Fost l-inizjattivi innovattivi tal-Gvern matul l-aħħar sena li inċentivaw it-turiżmu f'Għawdex insibu l-GoZo Free Travel Weekend f'Novembru u l-Valentine Weekend aktar il-qoddim fix-xahar ta' Frar. Fir-rigward tat-turist barrani, is-sena 2013 rat żieda fil-waslit ta' kważi 12% fuq is-sena preċedenti, fil-waqt li kienet reġistrata wkoll żieda fl-iljili ta' 12.6%. Il-qasam tat-turiżmu intern ukoll kien ta' suċċess matul l-aħħar sena. Fil-fatt dan is-settur ukoll irreġistra numru rekord ta' turisti lokali matul l-2013 meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan hekk kif kien hemm ukoll żieda ta' 5.7% fil-waslit kif ukoll żieda ta' 4.5% fin-numru tal-jieli li t-turisti għattaw fil-Gżira Għawdxija. Għal GoZo Channel dan kollu kien ifisser żieda ta' 398,000 passiġġier fuq is-sena 2013. Fl-istess waqt il-kumpanija għamlet 115 il-vjaġġ aktar mis-sena preċedenti. Il-Ministru Refalo qal li fis-sena li ġejja il-ħidma ser tkompli bisħieħ biex it-timbru tat-turiżmu f'Għawdex ikun ibbażat fuq il-kunċett ta' turiżmu responsabbli li jirrispetta b'mod sħiħ l-aspett ambjentali, ekonomiċi, kulturali u kif ukoll tradizzjonijiet lokali.